Il-Knisja Kattolika fakret ħatt il-Palm l-aħħar ħatt qabel l-Għid il-Kbir, u allura dan ifisser il-bidu taċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-Ġimgħa Mqazza. F'din il-ġurnata l-insara jiftakru l-ġraja tal-mewt ta' Kristu midħul f'Ġerusalemm sal-Passjoni. Ħafna knejjes iqasmu ferat tal-Palm lill-insara li jinġabru fil-knejjes għaċ-ċelebrazzjoni ta' ħatt il-Palm. Skont l-istorja m'hemmx data eżatta dwar meta bdiet tiġi ċċelebrata il-festa ta' ħatt il-Palm. Deskrizzjoni dettaljata ta' ċelebrazzjoni proċessjonali tal-Palm ġiet irreġistrata kmieni fis-seklu 4 f'Ġerusalemm, għalkemm din il-festa bdiet tiġi osservata fil-Punent aktar tard fis-seklu 9. Intant il-ħadd filgħodu l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna mexxa ċ-ċelebrazzjoni ta' ħatt il-Palm fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Waqt l-omelija l-Arċisqof irrifletta fuq l-Evanġelju tal-Passjoni tal-Mulej, ispirat mill-eżempju ta' umiltà u sabar li ta' Ġesu, u qal li fil-mumenti ta' diffikultà meta nħossuna se naqtaw qalbna għandna niftakru fl-umiltà u l-paċenzja tal-imgħallem. L-Arċisqof fakkar kif wieħed għandu jimxi fuq il-passi ta' Ġesu fejn hu qatt m'għażel il-konfront vjolenti iżda mexa b'umiltà kbira lejn kull persuna. Iċ-ċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan bdiet billi l-kap tal-Knisja f'Malta birek il-frijaj tal-Palm u żebbuġ li bihom intlaqa' Ġesu madħul tiegħu f'Ġerusalemm li mbagħad jinħarqu u l-irmiet tagħhom jintuża f'ras ir-Randan tas-sena d-dieħla. Dan bħala simbolu tal-Knisja Kattolika tal-għaqda bejn il-bidu u tmiem ta' żmien ir-Randan li jilħaq l-qofol tiegħu fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja, mhux biss bil-passjoni u l-mewt iżda anke bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. F'ħatt il-Palm il-Knisja Kattolika tneħħi l-vjola u tilbes l-aħmar li jirrappreżenta lil Ġesu bħala sultan fit-dħul trionfali tiegħu għalkemm b'umiltà riekeb fuq ħmar. Il-kulur aħmar jirrappreżenta wkoll id-demm u allura l-passjoni ta' Kristu.